Il-mam qed titlob lill-Gvern biex ma jibqax jagħti flus il-Maltin għal ftehim fallut li sar fis-settur tas-saħħa. Dan intqal waqt konferenzi tal-aħbarijiet mill-Assoċjazzjoni tat-Tobba fejn il-President tal-mam Martin Balzan sostna li l-Gvern qiegħed joħroġ il-miljuni minn flus il-poplu biex jiġi onorat ftehim li falla. Il-modell li ntuża inizjalment ma' Vitals li Vitals għal-jaf minn kienu għal-jaf fej marru. Sewa, u li ma' Stewart li kumpanija Amerika, dak il-modell falla. Mela, x'jagħmel business li qed jagħmel telf? Jew jagħlaq, jew he cuts his losses. Għana se nibqgħu noħorġu 50 miljon, nistennew il-ħuta titla' mill-baħar. It-tabib Balzan sostna li dan il-ftehim falla minħabba l-istess emil tal-Gvern. U naħsbu li falla bl-emil tal-Gvern stess. Martin Balzan qal li bil-miljuni li diġà nataw lil Stewart kieku l-isptar Dawdex diġà imbena. Mela, għana noħorġu 50 miljon fis-sena. X'ħa il-poplu Malti għal daw il-50 miljon fis-sena, ma nafux. Jekk tot it-total li ħriġna s'issa fuq daw il-5 snin, sewa, għandek ammont konsiderevoli ta' flus li kieku dal-isptar diġà bnejnieh. Huwa qal li dawn il-50 miljun euro fis-sena fuq 30 sena jiġu biljun u nofs. Għalhekk dan li msejjaħ investiment huwa piż kbir fuq il-Maltin. Jekk da qed jgħid kif qal xi tobba uffiċjal ta' Stewart jew itina iżjed flus u nitlaq. Sewa? Parir tagħna huwa li ħallu jitlaq. Huwa qal li l-Awditur Ġenerali kien mitlub jevalwa dan il-kuntratt iżda wara sentej għadu ma sar xejn. Għaddew sentej. Sorry ta' jekk inti teġi l-emerġenza bħartet jekk it-tobba dak li jarawk. L-Awditur Ġenerali jrid jagħmel tmiru. U jgħid da tajjeb da ħażin, jew jgħid mill-ewwel qed nibżam mis-suda għax xi ħadd iġebidli widnejja. That is an institutional failure. Il-mam innutat li l-Barts Medical School saret minn Stewart Healthcare bil-Gvern issa jħallas 1.3 miljun euro fis-sena għal 30 sena b'nefqa totali ta' 35 miljun euro. Investiment barrani li l-Gvern ħabbar b'ħafna pompi iżda li se jkun qiegħed iħallas huwa xorta waħda. Martin Balzan kompra li fir-realtà l-bini ta' din l-art li ġiet tiswa 35 miljun euro bl-estimi li jagħmlu huma bil-valur tal-art inkluż ma kellix taqbes 3 miljun euro. Mela aħna l-estimi tagħna li ma naħsbux li qabes 3 miljuni jekk teskludi and we're being generous. Il-mam qalqet billi mill-ġdid sostniet li dawn il-flus kollha setgħu intefqu aħjar biex il-popolu Malti wawċi tassew ikollu servizz ta' saħħa ta' eċċellenza. James Aronellu għal Net News.